Verament l-aħħar mistoqsija għal jista' jkun inti sejjaħ biex għall-inkjesta biex tiġi mistoqsija. Le, jiena nixtieq nagħtikom l-informazzjoni kollha, però intkom tridu tifhmu u tagħmlu l-istejjer, ġifieri l-istejjer xorta qegħdin tagħmluhom, m'għandix diffikultà dak huwa xogħolkom. Però min-naħa l-oħra intkom tridu tifhmu li jien għandi funzjoni ta' President tal-pajjiż. U x'inhi l-funzjoni tal-President tal-pajjiż? L-ewwel net li nuħsib in-nies u dak li jikkonċernatni matul din il-ġimgħa. L-ewwel u qabel kollox nuħsib in-nies kif dejjem għamilt f'ħajti kollha. Ġifieri mhux illum. Però mbagħad il-funzjoni ta' President titlob minni li nkun gwardjan tal-Kostituzzjoni. Mela jekk jiena noqgħod imparla żejjed f'meta hemm proċeduri legali, dak inkun qed nagħmel xi ħaġa kompletament bil-maqlub ta' dak hu mistenni minni bħala President ta' Malta. Ma nistax ma nsaqsik x'hekk kif għext din il-ġimgħa wara l-inċident tal-ħadd, kif għext, kif kienet? Qalbi sewda. Qalbi sewda.